Hekk jagħmlu, għalhekk Ultimate dejjem norħos u dejjem l-aħjar. U issa waqt is-sejl fantastiku tal-Ultimate terġa' orħos minn qatt qabel. Offerti speċjali għand Bonsu li xahar ta' frar. Qed jingħataw appliances weekend breaks b'xejn. Diversi skontijiet fuq istufanijiet 3+2 seaters tal-ġilda li jibdew minn 1100 euro. Prezzijiet speċjali fuq wall units u pitturi kif ukoll sodot motorizzati kompluti bisaqqu bi 15 sena garanzija għal prezz ta' 650 euro. Samsung Notebook 10-inch screen, 250 gig hard disk, 1 gig RAM, magħhom bil-Windows 7. Prezz 399 euro. Rigal b'xejn miegħu mobile phone Samsung il-GT1080. Min fejn da? Minn sound machine b'sala Street il-Kara. Jekk issib aħjar, ixtrieħ. L-erba' fit-8:09 ta' filgħaxija naqdu miegħi għal programm ieħor TX. 3 mistiedna li jkunu magħna minn ġimgħa l-oħra biex flimkien magħhom nitkellmu dwar numru ta' suġġetti differenti. L-erba' fit-8:09. Jirreżenja l-President Eġizzjan Hosni Mubarak wara 18 jum ta' protesti. Il-ħaddiema tal-Gowl li fis-sigħat li għaddew ġew marfa li ħodt minnhom ser jiġu ssenzjati lejlet l-aħħar elezzjoni ġenerali l-Prim Ministru kien wedhom illi l-impjeg tagħhom huwa garantit. 4 biss minn kull 10 tfal fl-età ta' bejn il-11 u l-15-il sena jieklu frott. Anqas minn wieħed minn kull 5 jieklu ħaxix. 24 kanzunetta biex minnhom jintgħażlu 16 finalist għas-serata finali ta' għada. Matul is-sena 2009 l-Water Services Corporation nefqet bi kważi 10 miljun euro għall-ilma li nħela minħabba ħsarat fil-kanen jew telf ieħor li ma jistax jiġi evitat. Grazzi da xejbriju mal-banda, mal-festa. Grazzi lill-Alan Piscopo AF Science, Nexus Lighting, Samsung Sound Machine,
Photo Classic Dominant Footwear Esprit Ultimate Fonts Wines and Spirits. Grazzi wkoll il-Ċanċu Supreme tal-li provdilna trasport. Grazzi wkoll il-Dive Casa Vini Vascas Optica Tiptoes. U grazzi wkoll anki lil-Marshall Chauffeur Drive. Grazzi speċjalment lil-James u anki lil-Manuel li juhu pjaċi paċenzja bija jqgħod jiġi għalija u jerġa' jħodni lura d-dar. Grazzi Manuel. Għalek intom xabċif għal dawn nies li jisponsorjaw dan il-programm. Ħafna sponsors, grazzi li dak li jirriklama fuq dan il-programm, id-diskussjoni tkompli. Charles Correiro, persuna li huwa magħruf għall-imħabba kbira għandu lejn il-folklor Malti, inkluż il-festi. John, dawn qed ingrassjak tal-istudenti hawnhekk fl-aħħar minuta ma ġej xorta. Jiena ma nafx, qed nara illi din l-aħħar kwarta, l-aħħar nofsija, qed nieħdu aspett negattiv tal-Imberka Festa tagħna. Hemm tant xitajt qed impinġu x-xitan iktar milli hu, qed iwaħħlu fiż-żgħażagħ ukoll sa. Iż-żgħażagħ li forsi jkun hemm xi erba' titfal jaqbżu fil-marx, qegħdin jaħlu magħna, qed neħħu l-marxijiet, qed nagħmlu ħafna pastażati, qed nagħmlu hekk jitlu drogi, hemm eċċezzjonijiet u ma biex magħhom. Però niftakru kif qal Dr. Godfrey l-ewwel. Il-Festa Maltija hija mera tal-identità Maltija tagħna fuq kollox u tagħti skop ukoll bħala vetrina għall-artiġanat tradizzjonali tagħna kemm hawn żgħażagħ nerġa' naqbad fuq iż-żgħażagħ illi jisservew bil-festa tra parentesi fil-brekis mhux jisservew ma jieħdu skop, jieħdu vantaġġ mill-festa biex jiskopru t-talenti tagħhom. Il-festa tagħna propja iż-żgħażagħ li jagħmluha. Jgħid pereżempju jiskopru t-talenti tagħhom dik li hija pittura. Għandek l-artiġanat li joħor għandek il-fella fi il-rakmu, il-bandalor, l-arma li jisir ġewwa, jisir barra, anki ġewwa, jifi għadden, inqed naqqat it-tnejje, jifi il-festa ma stax taqbad u tajt, ta' ġewwa u ta' barra, ta' barra hija komplementari ma' dak li jisir ġewwa. Però forsi l-affarijiet illi jistunaw, barra jistunaw iktar, ma laħes noqgħod ngħidu xem ġewwa jistuna ta' jiena ma nixtieqx nara, pereżempju, kif qal il-fader, illi ċerti kappellari jixieħelsu ħafif ma' translazzjoni għamlek qoddisa ħafif malajr u jiskarta il-mużika sagra illi uritna għant missirietna għax għedilek illum ma' dux moda, skużi, li jiġri u da, iż-żaza minn tixħat iġbidhom billi tagħmel qoddisa, naturalment, qoddisa kuljum. U min huwa tradizzjonalista għajna l-konservativ, jew kien nies li jħobbu l-festa, mhux ta' jmorru l-kisa biex jisimgħu qoddisa, jekk għandek il-mużika tierhom. Mhux iġġib erba' żgħażagħ forsi xi daqqi biex titba' biex bil-kitarra u bil-ġax indaqqiet oħra. Jiena ngħidlek illi hemm isnajja wkoll jiena nidħol fuq il-folklor issa. Il-festa tagħna, il-festi tagħna ta' Malta u għawdex iktar minn Malta, għadu iktar Malti minna. Għax għadu jħares il-festi. Per eżempju, f'għawdex issib jixru l-pastizzi għaw Malta ma ssibhomx daw. Mhux tal-lek tal-issib kolinkwa ħaġa għandha x'aqsam mal-ikel. Barra l-ikel Malti, jissib ħaws biżejt, per eżempju, u bigillu affarijiet li huma ta' Malta. Biex taqgħet imbagħad għandek it-tfal żgħar innoċenti tuhom bnada ta' pajjiżi bajranin. Iċaxfu u minnu mat-Taljani u mal-Ingliżi u għal-Ajbierek. Għal-Ajbierek aħna ninsew li aħna Maltin. Iju, ma xfija ħażin billi kollu. Mhux kwestjoni. Ifimni. Jien ma nistax għalli għadi. Iwa, alright, u iwa tradizzjoni Malti. Illi it-tfal id-derjom mentalità kolonialista, ek narajn. Il-festa tagħna għandha tkun Maltija. Barra minn hekk għandek ukoll l-aspett iktar folkloristiku illi ir-raħal fil-festa iktar mill-pajjiżi urbani mill-bliet jitrasforma ruħu. Tara fil-Flantik pereżempju kont tara it-tibjiet tal-bibiet tal-djar, it-tibjiet ġabtu tibjieta qabel il-festa, il-ħajjat imur jeżanżaw dak li kun jagħmel libsa li kienar, il-mara tad-dar tmur tagħmel tixtri ħajta deb mingħand il-ħwienet tad-deb. U it-tfal judu biex jeżanżu l-libsa tagħhom. U tara. ċar, qed tfakkar li ħafna affarijiet li ma kontx inħobb nagħmel bġej il-bambin. Alright? Jien niftakar li f'kull festa irridu nbajdu l-faċċata. U l-iktar ħaġa li kont noboti li wara li missieri ibbajat il-faċċata u kien jimla is-saran tal-bankina kollha, omma kienet tibatni bil-petrolju nqgħod inneħħi jiena. U kont indum ġimgħa b'dik ir-riħa bidejja.
Mux xejn ma' allura għaw issa, għax il-bandira Taljana u l-bandira